Il-korteo funebri ħalla l-Kamra Mortwarja tal-Isptar Mater Dei il-ġimgħa fid-9:09 ta' filgħodu biex nofsija wara wasal fiċ-ċentru tal-Komunità Terapewtika ta' San Blas fil-limiti ta' Ħażebbuġ. It-tabut intlaqa minn residenti, ħaddiema u volontira tal-Caritas. Monsinjur Charles Cordina mexxa mument ta' talb u wara t-tabut ittieħed fil-kappella ta' dan iċ-ċentru, post meqjus bħala speċjali għal Monsinjur Victor Grech. Fil-jumejn tal-funeral, it-tabut qed jintrefa' minn residenti ta' San Blas jew nies li kienu klijenti tal-Caritas. Tkellimna ma' tnejn mir-residenti dwar min kien għalihom Monsinjur Victor Grech. Don Victor kien fisser imħabba. Ir-raġel illi nis bħali, nis bi problema ta' droga, dejjem tkellem u qabeż għalina, qatt ma ġudikana u tanna l-mħabba kollha tiegħu. Eroj qaddis. Gburi li intażilt biex ikun mir-reffija għal Don Victor Grech. Forsi nagħti biċċa żgħira mill-ħafna tagħna hawn. Don Victor Grech għalija kien qalb tħabba tagħmel li hija mħabba li ħallet unità u komunità b'saħħitha ta' erfajt naqa' minn dak kollu r-refaljuta bis-saħħa tiegħu ninsapgħu ta' noħsib tiegħi nnifsi ta'. Marika Kassar ilha 11-il sena uffiċjal ta' relazzjonijiet pubbliċi tal-Caritas, madankollu lil Monsinjur Grech ilha tafu minn qabel. Madwar 25 sena ilu kont niġi nagħmel ftit drama mar-residenti u li kienet tant tal-qalbu jemmen biha ġifieri dak iż-żmien kien ukoll avangard fil-moħħ tiegħu li jemmen li jeżistu dat-terapiji ta' drama, mużika, persuna li għex is-sempliċità li Alla dal-legat inkompluh mal-klijenti li tant inħobbu għax dik kelma li tant kien juża li mħabba nħobbkom, ħabbejtkom qabel twelidtu. Marika Kassar qalet li Monsinjur Grech kien irid l-affarijiet kemm jista' jkun perfetti. Irrakkontat li anke ritratt kien jagħti każ ħafna d-dettall ta' kif ikun miġbud. Iżda se tibqa' toss l-iktar il-kliem ta' meta daħlet taħdem il-Caritas. U l-iktar xi ħaġa li noss meta dħalt il-Caritas tidħol bil-ħsieb li ħatajn u ħadd biddel wiċċ id-dinja. U l-ewwel ħaġa li kien jgħidlek il-Monsinjur ġejtaw biex tinbidel int, is-simt li mħabba ta' ġo fik, il-ferħ ta' ġo fik, mbagħad minn dak li għandek ħadd tagħti lil ħadd ieħor. Il-Kummissarju għall-Laqdiet Volontarji Jasmine Saliba għalilna kif se jibqa' jiftakar lil Monsinjur Victor Grech. Wieħed minn dawk li żera fija l-ġmiel ta' dak li huwa l-volontarjat f'pajjiżna u illi naħseb il-fatt illi kien jaħdem kontra l-kurrent turik illi ħafna drabi f'dawn l-affarijiet trid tkun kontra l-kurrent biex tgħin il-min qiegħed jew kontra l-kurrent. Monsinjur Victor Grech kien espost tal-pubbliku matul il-ġurnata tal-ġimgħa. Is-Sibt se jsirlu funeral mill-Istat. Is-Sibt il-korteo funebri jitlaq minn San Blas fid-9:15 filgħodu jgħaddi minn il-Knisja Parrokjali ta' Marija Immakkulata il-Knisja f'Talibraċ fejn kien jgħix u serva bħala saġerdot u minn hemm jitlaq lejn il-Konkatedral ta' San Ġwan biex fl-10:09 tibda l-qudiesa konċelebrata mill-Arċisqof Charles Scicluna. Dawn il-momenti se jxandru kollha dirett fuq Television Malta fi programm speċjali li jibda fid-9:15 filgħodu u jkompli bil-qudiesa mill-Konkatedral.